mill-isqof George Buġejja, iftafu l-isqof ta' Tripoli li qiegħed hawn fostna li x'propju għada jaħbad ukoll is-7 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu li kienet saret propju f'dan is-santwarju għażiż fuq xewqa anke tiegħu. U anke il-motto tal-episkopat tiegħu hu taħt ħarsek nistkennu. Hekk taħt il-ħarsa ta' Marija. Jew aħna nkomplu ninaqdu miegħu, nitolbu għalih u propju llum ukoll mal-membri kollha tal-Leġjun ta' Marija qegħdin nagħlqu ċ-ċelebrazzjonijiet tas-sena ċentinarja minn meta beda il-Leġjun ta' Marija. Għalhekk jew inħossuna lkoll flimkien, Marija ġabritna flimkien biex magħha niċċelebraw l-Ewkaristija. Il-kelma Ewkaristija tfisser rat ta' ħajr. Flimkien bħala familja inroddu ħajr lill-Alla għal tant grazzi li huwa jixħed fuqna u partikolarment illum ukoll nitolbu għall-isqof George Buġejja biex ikompli jaqdi il-missjoni tiegħu ġewwa l-Libja li kif tafu ma tantx hija art sikura. Propju f'dawn il-jiem kien hemm anke reġa' xi ġlied. Jew nitolbu biex ikun hemm il-ftehim u l-paċi f'dan il-pajjiż immartorjat mill-ġlied intern. Nqumu bil-wifqa ħalli issa nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Di l-Quddisa sejrin offru apparti il-benefatturi tas-Santwarju ma wkoll għal persuni li huma membri tal-Leġjun ta' Marija li mhumiex magħna u anke nitlobkom tingħaqdu miegħi propju f'dan l-anniversarju tas-7 sena li qed niċċelebra anke f'talba lil mulej għall-missjoni li qiegħed naqdi ġewwa Tripoli. Però qabel xejn jew nersqu lejn din l-Ewkaristija li flimkien sejrin niċċelebraw billi narfu nuqqasijiet tagħna ħalli flimkien nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lil komputi li jiena għaddibt ħafna bil-sib bil-kliem bil-emin. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, invergu, naduraw, nagħtu ġier. Irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-Sim. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bejn il-Missier. Intli tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Intli tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qtan.
Tliqiet fuq il-lemin tan-nissier kellna għalina. Għaliex int waħdek qadis, int waħdek mulej, int waħdek glori Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Sant fil-glorja. Nitolbu. U Alla inti tajtna il-fidwa ma' għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tiba lejn l-uliet eżistijek biex daw kollha li jemnu fi Kristu jkunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. Min jista' jaraf ħsieb Alla? Min jista' jifhem x'irid il-mulej? Beżżija huma ħsibijiet il-bnedmin u kull pjan tagħna mhux xejn fi żgur. Għax ruħna mtaqla b'ġisem li jitħassar u għar-ruħ li taħseb u pis it-tafal li fih tagħmmar. Bilkemm nistgħu nintebħu xejn fuq l-ard u bid-batija nsibu dak li hu taħt għajnejna. Mela min jista' jitkixxef fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Min qatt taraf ir-rieda tiegħek? Jekk inti nnifsek ma tajtux l-erf u ma bagħtx fuqhom il-loli l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Hekk saru dritti traqat in-nies tal-art. Hekk talmu l-bnedmin dak li joġob lilek u salvaw bis-saħħa tal-erf. Il-kelma tal-mulej. Mulej, int kien għalina. Mulej, int kien għalina. Int reġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Mulej, int kien għalina. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma. Huma bħal ħaxejx li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jitbil u jinxef. Mulej, int kien għalina. Għalhekk għallimna noddu dejjem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Mulej, int kien għalina. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħadkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqinna inti x-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna. Mulej, inti kien għalina. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filemon. Aziz, jiena, Pawlu, raġel xwejja u issa priġunier ta' Kristu Ġesu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Onemizmu. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokok hu. Iżda ma rrid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk hu telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem. Mhux iktar bħala l-sir imma xi ħaġa aktar minn il-sir. Bħala ħuk għażiż. Għażiż fuq kollox għalija, imma kemm aktar għalik, skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk int qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien. Kelma tal-mulej.
ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kottra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu u dar lejhom u qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma joboġġ lil missieru u lil ommu u lil martu u lil uliedu u lil ħutu subien u bniet u saħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax minn minkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar, għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' itemm il-bini, kull min jarah jibda iwaqqa' ċajt u jgħid dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila ikompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jistax b'10,000 raġel iħabbata ma' min ġej għalih b'20,000 ruħ, għax inkella meta l-ieħor ikun għadu il-bogħod ikollu jibatlu ambaxxata biex jitolbu ftehim għal paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Ekku f'din l-Ewkaristija kif edna fil-bidu qed niċċelebraw dawn iż-żewġ anniversarji, l-għeluq tal-100 sena tal-Leġjun ta' Marija u anke fl-istess waqt 7 sena tal-ordinazzjoni episkopali tiegħi propju f'dan is-santwarju. U l-kelma tal-mulej li taslinna llum hija kelma qawwija, hija kelma li tpoġġina nistgħu ngħidu f'sitwazzjoni diffiċli ħafna. Donu Ġesu qiegħed jisfidana fl-imħabba tagħna, fl-aktar ħaġa għażiża li għandna, fil-mod kif aħna inħobbu lil xulxin, inħobbu lil dawk li huma l-aktar eżis għalina. Min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma joboġġ. Kelma qawwija ħafna, jekk ma joboġġ. Soltu Ġesu ftit li xejn juża din il-kelma. Ġesu soltu jitkellem dwar l-imħabba, Ġesu huwa dak li jqassam l-imħabba, jagħmel il-mirakli, jitkellem dwar it-tjubija. Hekk huma din il-kelma qawwija li San Luqa jagħtina jekk ma joboġġ u lil min, lill-eżis tiegħu, lill-missieru, lill-ommu, lill-martu, lill-uliedu, lill-ħutu subien u bniet u saħansitra lil ħajtu stess. Ekku x'qed jgħidilna Ġesu? Kif nistgħu nifhmu aħjar din il-kelma qawwija? Xi tfisser din il-kelma li Ġesu qed jgħidilna llum? Qed jgħidilna nobodu? Le laqqas xejn. Ġesu huwa l-imħabba nnifisha, għax Alla huwa mħabba kif jgħid San Ġwan. U il-kelma li qed tiġi hawnhekk għalina llum
mhijiex li Ġesu qed jgħidilna nobodu la lilna nfusna u lanqas lill-leżiż tagħna, la lil missierna, la lil omna, la lil-raġel, la lil-mara, la lil-ulidna, mhux qed jgħidilna hekk. Mhux qed jgħidilna. Tgħidilna poġġu lili l-ewwel. Poġġu lili l-ewwel. Qed jitlobna biex nagħmlu għażla partikolari. Din l-għażla partikolari hija li jiġi qabel kollox, jiġi qabel kulħadd. Fl-aħħar tal-Vanġelu jitkellem ukoll dwar il-ġid materjali. Dwar il-ġid materjali. Ma jistax wieħed ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Ekku l-importanza tal-ħajja tagħna fir-relazzjoni tagħna malla mela xi trid tkun. Trid tkun li jiena impoġġi lil Ġesu Kristu l-ewwel. L-affarijiet l-oħra jiġu. Ekku tant huwa hekk li mbagħad jgħid min ma jerfax salibu jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. X'inhu s-salib? Is-salib mhuwiex il-kastik. Kieku Ġesu refa s-salib bħala kastik, ma kienx ikun Ġesu li jħobb. Ġesu ħa s-salib fil-ħajja tiegħu, aċċetta s-salib, ħadnu miegħu bisu, ħalla li jintrefa u jiġi msammar fuqu. Għax ħabb, u għax għadu jħobb. Is-salib huwa is-sinjal tan-nisrani, is-sinjal tad-dixxiplu ta' Ġesu. Is-salib huwa is-sinjal tal-imħabba t'Alla. U allura fil-ħajja tagħna is-salib mhuwiex dak li jiena nissapporti għax m'hemmx x'tagħmel, mhuwiex dak li jiena nilqgħu fil-ħajja tiegħi u x'inhu s-salib. Tista' jkun mart, tista' tkun problema, tista' tkun diffikultà. Għax m'hemmx mod ieħor x'nagħmel qisu ġi fil-ħajja tiegħi. Kultant ngħidu batuli l-mulej u ħafna slaleb fil-ħajja tagħna mhux veru jibathomna l-mulej, imma huma slaleb li noħolquhom aħna jew ikunu ħolquhom oħrajn fil-ħajja tagħna, anke forsi persuni li huma eżies għalina. Imma s-salib huwa is-sinjal ta' min jien. Li jien dixxiplu ta' Ġesu. Jekk però jiena nerfaw bl-imħabba li Alla jitlobni li nerfaw. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Ekku din hija l-isfida li Ġesu qed ipoġġilna fil-Vanġelu tal-lum, fil-kelma li qed jagħtina llum. Mhux li nobod, le. Il-kelma mibeda fil-lingwaġġ tan-Nisrani ma teżistix. Fil-lingwaġġ tan-Nisrani teżisti l-kelma maħfra, teżisti l-kelma mħabba, teżisti l-kelma ħniena, teżisti l-kelma karità. Ma teżistix il-kelma mibeda. Ma nistax nobod jekk jiena Nisrani. Għax Alla ma jobodx. Alla ma jobodx. Alla jħobb. Imma din l-imħabba hija dik l-imħabba li bija jiena nimxi wara Ġesu, dak li aħna nsejħulu is-salib tagħna. Nerfaw għax huwa is-sinjal tal-imħabba tiegħi lejn Alla, lejn l-oħrajn. Din li kelma ta' Ġesu llum, kelma li mhijiex faċli, kelma li mhux faċli tgħixha, faċli titkellem fuqha, ma mhux faċli tgħixha. Hija kelma li tisfidana biex nimxu wara Ġesu billi nkunu aħjar milli aħna, li ngħixu l-kelma tiegħu, li ngħixu l-Vanġelu tiegħu. Ekku intom li qegħdin tiċċelebraw din il-100 sena tal-Leġjun ta' Marija, suppost li tafu xi tfisser. Tħobb tagħti, tħobb taqsam lilek innifsek, tħobb dbati anke għall-oħrajn, għax fil-mħabba hemm il-maħfra, fil-imħabba hemm l-irfieħ tas-salib, fil-imħabba hemm lotja. Jekk aħna ma ngħixux din l-imħabba, ma ngħixux din lotja, allura il-ħajja tagħna nisranija għandha ħafna nieqes. Ġesu qed jitlobna, Ġesu qed jgħidilna, imxu warajja, imma billi terfgħu is-salib tal-imħabba tagħkom. Mhux is-salib kefrija, mhux is-salib bla sens, imma s-salib tal-imħabba tagħkom. Dak is-salib li ġar Ġesu għall-ubbidjenza li kellu lejn il-missier, għall-ubbidjenza li kellu lejn il-bniedem, għall-imħabba li għandu lejn kull wieħed u waħda minna ġew. Nitolbu lil mulej biex jagħtina l-kuraġġ biex fil-ħajja tagħna nkunu kapaċi naqsmu din l-imħabba mal-oħrajn
u natuha u nofruha lil Mulej Ġesu. Nu bil-wifqa li issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, il-Missier qabel kull żmien. Dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mux mamul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem, is-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnu. Fit-tret jum qam minn bejn il-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Mandi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li jum hu weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-Profet. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-Nabiet. Nistenna l-qama minn l-wiet u l-ħajja ta' żmien. U tieżis nresqu t-talbit tagħna biex bil-qawwa tal-Ispiritu aħna wkoll inkunu dixxipli veri ta' Kristu. F'din l-okkażjoni speċjali bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino nitolbu għall-Isqof George Buġejja fl-anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu biex fil-waqt li jwettaq ħidmietu ġewwa Tripli isedda il-paċi u l-istabilità fil-Libja u tagħti il-kuraġġ meħtieġ lill-Leġjonarji ta' Marija f'dan il-pajjiż. Nitolbu. Felu iċ-ċentenarju mit-twaqqif tal-Leġjun, o Missier, irraddulek ħajr l-akkumpanjajtna fl-imkien ma' Ommok Marija matul din is-sena biex stajna nipperseveraw fit-tisħib tagħna u nitolbuk tenna biex inkomplu nkunu uliet deni tal-Ażiża Ommok. Nitolbu. Miġburin hawnhekk fid-dar ta' Ommok Marija, nitolbuk o Mulej għal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, il-Kardinal Mario, l-Isqfijiet, partikolarment l-Isqof tagħna Anton u l-Isqof George Buġejja hawn preżenti, arċiprieti u kappillani, saċerdoti, reliġjużi u diretturi spiritwali biex inkomplu nimxu magħhom b'mod sinodali għal ġid tal-Knisja lokali u universali. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Venerabbli Edil Quinn u s-servi tiegħek Frank Duff Walfilem, nitolbuk o Mulej li dan iċ-ċentenarju mit-twaqqif tal-għaqda tagħna kien u jkompli jkun mezz biex fil-ħidma tagħna ma' dawk l-aktar dgħajfin, mafġin u mwarbin fis-soċjetà nuru ħniena u kompassjoni kif int turi dejjem magħna. Nitolbu. On the shining example of the lives of the Venerable Edil Quinn and the servants of God, our founder, Frank Duff, and Alfie Lamb, grant us, O Lord, the wisdom and courage to achieve a perfect life balance of instruction, prayer, and apostolate as the best route on the path to sainthood. Nitolbu. O Lord, through the mediation of the Immaculate Queen of the Legion of Mary, we invoke her powerful intercession for the souls of all departed, active
and auxiliary members, to whom we are deeply indebted for their invaluable spiritual legacy. Nitolbu. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Dejla sejra tingħata kollha lill-isqof Buġejja propju f'dawn il-jiem huwa kien qiegħed jirrestawra il-Knisja fejn jgħix l-uniku Knisja li hemm u għalhekk inħeġġiġkom biex inkunu ġenerużi. Ma ninsewx li il-fondi jista' jiġborhom biss min-naħa tagħna bl-għajnuna tagħna. Grazzi. Tolbuħuti biex dan is-sakrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej makom. Nerfaw lubna il-fuq. Niżoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fis-sema, fil-lemin tiegħek missier fetħinna l-bibien tas-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir waqt li ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti jelajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. نحبر ولا يشان صومتيا كذا Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. افتكر مولاي في الكنيسة تياك imxerda mad-dinja kollha wettaqaf f'imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton Maħuna l-Isqof u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa intennu it-talba li l-mulej Ġesu jgħallimna. Missirna li inti tismawi. يكون لدرتين في السماء إلى النار خبزنا اليوم وارجنا النور أغفرنا ذنوبنا كما نغفر من خطايانا قد نحنيش بالتجريب استهلسنا من الدني Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tibor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Haruf talla isnerki durita dinja enani. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnub ta' dinja. Ħen jindawk li ma mistidna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma الجسم والدم تا كريستو يحرسوني على الحياة ديم
Bħala ringrazzjament ta' tqarbin ngħidu l-Catena Legionis bil-wifqa flimkien min hija dik li tiela. Ruħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi. Għaxu xeħeta ilej fuq iċ-ċakon tal-għaddejja tiegħu. Iva minn issa l-quddiem u l-issa li jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u għall-isem tiegħu. Il-ħiniena tiegħu tinfirex kull żmien u dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drijaw xirret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla jitkejkrin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġoħ u lonja bathom il-barra b'xejn. Ħasseb Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħniena tiegħu. Għal-mawiet il-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Min hija dik li tila bħażerliet sabiħa dan il-qamar tiddi bħax-xemx tibazza bħal eżerċitu mħejja taqdida. U Marija mnisla bla dnub Itlob għalina li qed nirrikorru lejk. nitolbu. Mulej inti titma l-fidili tiegħek u tgħixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu il-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, qaddisa talla, twarrabx minn qudiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna, eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbirka, Marija Immakolata, medjatriċi tal-grazzi kollha, San Mikiel, San Gabriel u San Rafael, Setat tas-sema, Leġjun tal-Anġli ta' Marija, San Ġwan Battista, San Pietru, San Pawl, nitolbu, mulej, nisselfina, li għedin nistkennu. Dik il-milja ta' fidi fejk u ta' tama fija li jistaw jidħu d-dinja. Għatina fidi ħajja mixawla bl-imħabba li bija nkunu nistaw intemmu l-emil kollu tana. Imħeġġim mill-imħabba safja lejk u nafu naqdu dejjem lilek fil-prosmu tana. Fidi qawwija u sħiħa bħal bilata li bija qalbna tkun dejjem kwita u soda għal bislali bit-tiġrib bit-twijer tal-ħajja. Fidi qalbenija li ġanna nibdew intemmu mingħajr tixxir ta' biżam wejjeġ kbar għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Fidi li tkun il-kolonna tan-nar tal-leġjun tagħna li tmexxina l-qudiem għal-għenija li tkebbes kull imkien in-nirien tal-imħabba talla li tagħti d-dawl lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt li tħeġġeġ lil dawk li huma berdin terġa' tagħti l-ħajja l-mejtin fid-dnub tmexxi l-passi tagħna wkoll fit-triq tal-paċi sabiex wara t-taqtija ta' din il-ħajja il-leġjunat li jingħaqad fis-sema il-glorja tas-sema. Jalla l-erwieħ tal-leġjonarji mejtin tagħna u l-erwieħ tal-fidili kollu li jgħaddew minn din il-ħajja jgħalhom il-ħina tagħna l-mistraħ ta' dejjem fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Nirringrazzjaw l-eminenza tiegħu li joġbu jippresidi dil-konċelebrazzjoni fit-tifkira tellew il-mit-sena mit-twaqqif tal-Legion of Mary u jekk intom għadkom intom xfija fitxu li titħlu fija u jiswilkem għall-eternità tagħkom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.